Ħidmet il-Prim Ministru Joseph Muscat komplet barra mixtutna tul il-jum tal-ħamis. Huwa pparteċipa fl-International Economic Forum f'San Pietruburgu flimkien mas-Segretarju Ġenerali tal-Ġnus Magħquda Ban Ki-moon, il-President tal-Kummissjoni Ewropea Jean-Claude Juncker u l-Prim Ministru Taljan Matteo Renzi. Il-mexxejja tkellmu dwar ir-relazzjoni diffiċli ta' bejn l-Unjoni Ewropea u r-Russja. Joseph Muscat iffoka fuq il-metodi ta' kif is-soċjetà tista' tindirizza id-diskrepanza bejn id-dħul tal-ħaddiema mingħajr ma xekkel it-tkabbir ekonomiku. Tenna li l-edukazzjoni u x-xogħol huma l-aqwa inizjattivi biex ikollna ugwaljanza sostenibbli. Il-Prim Ministru żied jgħid li m'hemmx lok għal politika artifiċjali iżda hemm bżonn it-twettiq ta' inizjattivi konkreti li s-suq jiflaħ għalihom. Joseph Muscat qal li għalkemm jidhru li huma żewġ aġendi kontrastanti fir-realtà l-ugwaljanza u tkabbir ekonomiku jimxu fl-istess direzzjoni. Bħala mexxej tal-iżgħar Stat Membru tal-Unjoni Ewropea, Joseph Muscat tkellem dwar l-esperjenza ta' Malta li tirnexxiela jkollha l-akbar storja ta' suċċess permezz ta' miżuri li jistimulaw il-ġid, fosthom iċ-Child Care Shane, il-garanzija taż-żgħażagħ u miżuri biex persuni b'diżabilità jidħlu fid-dinja tax-xogħol. Iktar tard matul il-jum Joseph Muscat iltaqa' mad-Deputat Prim Ministru Russu Arkady Dvorkovich. Waqt il-laqgħa l-Prim Ministru esprima qbil mad-dikjerazzjoni tal-President Jean-Claude Juncker dwar kif fl-aħħar snin l-Ewropa tkellmet wisq fuq ir-Russja minflok tkellmet iktar mar-Russja. Joseph Muscat tenna li jemmen li fil-futur qarib Malta se tkun qed tagħti spinta l quddiem lir-relazzjonijiet tagħha mar-Russja billi jitkellmu aktar ma' xulxin u jidentifikaw fuq liema tip ta' setturi jistgħu jaħdmu flimkien. Muscat qal li l-element politiku huwa kruċjali biex imbagħad l-element tan-negozju jiżviluppa aktar foqsma varji fosthom is-servizzi finanzjarji u t-turiżmu. Dvorkovich qal li r-Russja trid issir aktar attiva fil-qasam tan-negozju u għalhekk jinteressata ħafna li taħdem ma' Malta u qed tistenna potenzjal qawwi ta' investiment ġdid. L-impenji tal-Prim Ministru fir-Russja jkomplu matul il-jum tal-ġimgħa.